Dio catturato di Gesù, libertà Maria. Uniformuh jatina l-barka tiegħu. Wifakkarna li d-destinazzjoni tagħna hija s-sema fejn daħlet qabilna Marija. Bierek Ġesu li kull wieħed kull waħda minna sedda fina l-ismir. Għatina li għatma li firdu dak li jum tal-bniedem minn dak ta' Alla biex jum wieħed niġu nibsa bil-glorja fil-ħajja tas-sema. Nitolbu u għalla li tal-Sagrament tal-ħagġek għamil tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina li tolbu l-intimu l-misteru tal-kisew id-dem tiegħek. Ek li nħossu fina blajna, dak li repetirna fil-twaqin, inti biex mis-sarta għaddejjem tal-rejn.
ikun imbierek Alla, imbierek nisem għal-teskija, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru jien, imbierek nisem ta' Ġesu, imbierek u b'din il-barka Eukaristika immexxija mill-eminenza tiegħu il-Kardinal Legat fisem il-Papa Lew 14 li jdulu grazzi tal-preżenza tiegħu u jwassal ir-ringrazzjamenti tagħna lill-Papa Lew 14 id-diriet illi jibgħat dawn il-legat biex imexxi dawn il-festi ċinkwantinarji. Sejrin kif aħna miġburin hawnhekk impoġġu l-ħarsa tagħna fuq Marija u ħanitolbu tliet Ave Marijiet u rrodula ħajr għal din il-festa. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejnija, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejnija, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejnija, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Santa Marija itlob għalina fit-tmiem ta' din il-festa ngħid lil dawn kollha li taw semu, partikolarment il-kapitlu tal-Katedral, l-abbatin il-kunsill parrokjali, is-sakristanu il-ħebber skola tal-parroċċa. Nestendi dal-irratti l-ħajr lis-soċjetà Filarmonika Leone li hija responsabbli mill-festi esterni ta' Santa Marija li fid-diversi trijej tagħha jagħmlu ta' kull sena din il-festa waħda unika fil-Gżejjer tagħna. Nestendi dal-irratti l-ħajr lill-awtoritajiet, il-Ministeru għall-Għawdex u l-Impjanar, il-Direttorat tal-Kultura, il-Transport Malta, il-Pulizija u dawn kollha li b'xi mod jew ieħor kienu involuti. Ma rrid neskludi lil ħadd u nirringrazzja lil kulħadd. Kif varajna l-bira, kif ħabbarna, qegħdin nagħmlu din il-kampanja li sejjaħnielha Kuruna tal-lum f'ġieħ tas-Sulta. Qegħdin niġbru donazzjonijiet għat-tfal ta' Gaza, sejrin jitwasslu lill-Papa sabiex jiddestinawhom lill-Parroċċja Kattolika li hemm ġewwa Gaza u li bħalissa partikolarment it-tfal qegħdin ibagħtu ħafna. Intom muħerġin dawk li jixtiequ minn taħt il-mira se jkun hemm 5 persuni li jkollhom kontenituri li fihom tistgħu tpoġġu il-karità tagħna sabiex ikunu sinjali ta' tagħna kif ħeġġiġna Santa Marija fil-glorja u fid-dija tagħha. Viva Santa Marija! Issa nixtieq ta' pizza u fil-kien jinkantaw lil-Marċ.